Filmat imniedi mill-Awtorità Maltija tat-Turiżmu u l-Orkestra Filarmonika Nazzjonali b'messaġġ ta' tama u kuraġġ f'dan il-perjodu tant diffiċli għal Malta. Produzzjoni mill-isbaħ li fiha ħadu sehem l-ogħla awtoritajiet ta' pajjiżna, il-President ta' Repubblika, il-Prim Ministru, il-Kap tal-Oppożizzjoni, l-Arċisqof kif ukoll is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika. Kerra l-firda, imma għax bħalissa tant qegħdin imbedin, sirna tant eqreb ta' xulxin. Tama li tista' tinxteret b'sempliċi tbissima, infatti l-filmat ingħata l-isem Smile. F'mumenti diffiċli bħal dawn, irridu ikollna it-tama, il-kuraġġ, ma fuq kollox bissima. Bissima li tarana nikkumbattu biex nirħu flimkien. Fost dawk li ħadu sehem f'din il-produzzjoni kien hemm Daniel Kawki u t-tenur Joseph Kalleja, filmat li bil-melodija u l-lirika stess inissel kuraġġ u tama għal ġejjeni aħjar. Għax ir-riħ ma jdumx ma jkwita, jitħaq u toqgħodx tinkwita. Kollox qed jgħaddi b'wiċċ il-ġid, jekk